Jekk inti mara u l-lejla m'għandekx aptit tagħmel sess mal-partner tiegħek, x'aktarx dawn huma ftit mill-iskużi li ħaġġib. Qed inħossni ninten, aħjar imur nieħu shower. Qed inħossni għajjiena mejta. Illum għandu ġieħ ta' ras taqsam. Qed inħossni kilt u xrobt ħafna qasni fl-aħħar niċċaqlaq. Għada fil-ħodu li tuqum kmini ta' jaqaw xrobt aħjar tmur torqot. Qed inħossna ħażin, naħseb li ħankun ma niflaħx. Illum insa ta' qiegħda bih. Ħallini ta' bħalissa tnara xarab anku mhux ħajjirrepetuh, jekk nitilfu ma nistax nerġa' narah. Niskużaw ruħnek minħabba l-programm tagħna tilifnik minn ħafna okkażjonijiet biex tagħmel is-sess. You light up my senses. U jekk inti r-raġel u l-lejla m'għandekx aptit tagħmel is-sess, dawn huma l-iskużi li x'aktar se toħroġ bihom. U ejja Mark, li ġil dejjem ikollhom aptit jagħmlu s-sess. Vera, imma jien ngħidu li jkun hemm drabi fejn vera ma jkollhomx aptit jagħmlu s-sess. Dawn huma l-iskużi li x'aktarx noħorġu bihom. Emmi tfal għadhom imqajmin. L-lum ġaj dari fuq ix-xogħol. L-istra m'għandix kondom. Tini ftit ċans qed nara l-logħba.